Malta enerġija pożittiva. Din hija l-għajta tal-Partit Laburista għall-kampanja elettorali li se twassal għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fl-24 ta' Mejju. Għaliex Malta? Għax Malta huwa pajjiżna, l-pajjiż li nagħmlu kollox għalih li naħdmu biex immexxuh il-qudiem. Malta huwa intkom, il-familji, in-negozji, it-tfal, irġiel u nisa Maltin u għawġin. Għaliex enerġija? Għaliex matul din l-ewwel sena ta' tmexxija u rejna illi fil-verità jista' jkun hemm gvern illi jaħdem u jistinka daqs il-poplu biżel tagħna. Għaliex pożittiva? Għaliex aħna pożittivi, aħna nħarsu lill-affarijiet it-tajbin. Iva żbalji jsiru, iva hemm diffikultajiet, iżda aħna nħarsu u naraw u nwettqu dak l-affarijiet pożittivi li naraw li nġibu r-riżultati li verament jixxirqilkom bħala familji u negozji Maltin u għawġi. Il-Prim Ministru Joseph Muscat jgħid li Malta kellha bżonn ta' enerġija pożittiva u dan sar billi traħsu l-kontijiet tad-dawlu l-ilma, inħolqu child care centers b'xejn, ingħataw il-flus lura fuq ir-reġistrazzjoni tal-karozzi, kif ukoll iddaħlu drittijiet u libertajiet ċivili ġodda. Dawn kollha huma kisbiet tal-poplu Malti, hekk kif kien l-istess poplu li tassaħħa fl-elezzjoni ġenerali ta' Marzu 2013 sabiex Malta timxi l quddiem. Il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat spjega kif dawn l-elezzjonijiet huma ċans ieħor li jingħata l-messaġġ ta' kif se neqgħu mexxin il quddiem. Saħaq li dawn l-elezzjonijiet mhumiex kwistjoni ta' voti, imma kwistjoni ta' fejn pajjiżna jrid jasal.